Ittila għalfejn ma tix torqod hawnhekk, qalt li laqt l-ħammur mal-papa, qalt li għaxa kif issidna ħafna, dak il-ħin moħħi. Ħassejta ħafna, issa jiena naf li t-tifla kemm tħobb li tħobb il-missiera jew vice versa, imma dak il-ħin kif smajta u qalt li ħammur mal-papa għandi bżonn nitfisset bħalissa. Dak il-ħin kienet trigger ġomu, le kont ħażin ħafna, kif telqet, ġifieri missiera ġie għalija fil-11 bil-lejl, kif telqet ninfaq nikbi bikja, għax immija xi ħaġa illi niġġieled kemm niġġieled ma nħoss. Mhux ma nħoss għalihom. Le, hemm blokk. Ejwa, hemm ħajt illi ma ġifieri tkellimt mal-palissa ma' terapista u hekk. Jgħidulek li ċerta ta' li aħna għandna ġofina dak li jgħidulu your inner child. Eżatt. U inti trid. U by time. Tik taħfer. Eżatt. Lill-inner child, taħfer lill-ommok, tirrikonoxxi dak kollu li għaddejt minnu inti. Takes time. Eżatt. Imma forsi ħaġa li ngħidlek jiena tkunx kattiva miegħek innifsek għax inti għaddejt inti ma twilitxek, inti l-esperjenzi li ħankomplu nitkellmu fuqhom ġeluk isek tinala u tipproteġi lilek innifsek.